Komunitajiet fl-bliet u fl-irħula li ngħixu fihom. Il-poplu Awċi u Malti tagħna l-akbar mandat fl-istorja politika ta' pajjiżna biex inkomplu nittrasformaw lil dan il-pajjiż. Bekk qed indawru 1000 proposta f'1000 kisba għall-Awċin u għall-Maltin kollha. Illum erġajna ġejna quddiem il-poplu mimlijin kuraġġ u determinazzjoni biex inkomplu naħdmu iżjed. It-8 ta' Ġunju hija okkażjoni oħra fejn bl-għajnuna tagħkom nistgħu inkomplu niksbu aktar. Ninsabu konfidenti ħafna. Konfidenti għaliex għandna tim b'saħħtu ħafna ta' kandidati b'taħlita ta' sindki u kunsilliera li għandhom ħafna esperjenza, magħhom jingħaqdu kandidati ġodda, żgħażagħ u nies li huma ġejjin minn kull sfera tal-ħajja tas-soċjetà tagħna. Dan it-tim, dat-tim li warajja huwa l-aqwa għażla biex inkomplu nibnu fuq dak illi ksibna diġà. 381 kandidat li kollha kemm huma resqu l-qudiem biex jagħtu l-kontribut tagħhom, biex jagħtu ħidmiethom, biex jagħtu il-ħin tagħhom biex ikomplu itejbu l-lokalità li qed jikkontestaw fiha. Taħlita ta' nies illi ġejjin minn kull qasam tal-ħajja. Ħaddiema, self-employed, professjonisti, pensjonanti, żgħażagħ, nisa, persuni li għandhom ħafna esperjenza wkoll fil-kunsilli lokali u oħrajn ġodda. Dak huwa l-entużjażmu u s-sens ta' attiviżmu li għamilna Maltin, li jagħtina dik il-gburija u l-identità unika tagħna. L-għaqda u l-bżulija li aħna tant magħrufin għaliha. Bħala Maltin, beżlin u maquda qelibna l-isfidi kruċjali. Kellna sfidi li ma kienu żgħar, imma libnihom kollha. U b'dan it-tim konvint illi fuq bażi lokali nistgħu nibqgħu nagħmlu xogħol kbir. Implementajna fuq livell nazzjonali miżuri illi taw stabbiltà u ċertezza fuq il-prodotti l-aktar essenzjali tal-ikel. Tajna stabilità fil-qasam tal-enerġija u tajna lil pajjiż ekonomija b'saħħitha li qed tikber u għandna pajjiż li qed ifur bix-xogħol. Għalhekk nemmen illi għandna bażi soda b'saħħitha biex naħdmu fuq livell lokali. Hawnhekk irridu nkomplu nibnu fuq dak li bdejna nimplementaw u nikkumplementaw dak li qed nagħmlu fuq livell ta' gvern. U b'tim b'saħħtu ta' kandidati għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali se naraw li fuq livell lokali nkomplu niksbu l-istess suċċess li tant jagħmel differenza l-aħjar fil-ħajja ta' tant familji Awċin u Maltin. Se jkollna manifest elettorali għal kull lokalità. Iżda bi prinċipji ċari għal kull imkien li permezz tagħhom qed inġeddu l-impenn tagħna għal kull lokalità b'sett ta' idea ċari ta' dak illi rridu wettqu fl-imkien. Iżda mhux biss, qed inġeddu l-impenn tagħna wkoll li b'mod ġenerali il-kunsilli kollha b'maġġoranza Laburista u kunsilliera tal-Partit Laburista se jkunu qegħdin jaħdmu b'sett ta' miri li huwa wieħed ċar. Fuq quddiem nett il-mira li ngħixu f'Malta u f'lokalitajiet b'ambjent isbaħ u aħjar, bi spazji pubbliċi li jkunu f'distanza ta' mhux aktar minn 10 minuti mixi minn fejn tgħix. Irridu wkoll niżguraw illi l-lokalitajiet tagħna bis-sem ta' kulħadd ikunu aktar notfa. L-indafa pubblika hija prijorità għalina u rridu naraw li jkollna mhux biss it-tagħmir kollu neċessarju u r-riżorsi kollha meħtieġa, iżda li anke nedukaw u jkollna l-impenn ta' kulħadd biex dak li hemm bżonn iseħħ jitwettaq. Prijorità oħra hi dik li naraw li l-iżvilupp fil-lokalitajiet tagħna ikun wieħed sostenibbli. U rejna l-viżjoni tagħna dwar dan meta f'Għawdex nidejna l-istrateġija l-politika ta' Għawdex
gżira ta' villaġġi. Eżempju li nemnu li jista' jiġi adattat għal Malta wkoll sabiex inħarsu il-karatteristiċi tal-ibliet u tal-irħula tagħna kif ukoll il-benesseri tar-residenti. F'dak l-għandu x'jaqsam imbagħad ma' trasport, kunsilliera tal-Partit Laburista se jaħdmu 8 feet biex naraw li dan ikun effiċjenti u nadif aktar. Irridu li jkollna aktar rotot ta' trasport pubbliku, aktar infrastruttura għaċ-ċiklisti u iżjed infrastruttura li tkun conducive għall-elettrifikazzjoni tal-vetturi. U mbagħad ukoll investiment f'soluzzjonijiet, f'għodod ta' soluzzjonijiet diġitali bħal smart parking. Nemmen ukoll illi l-kunsilli lokali huma wkoll kruċjali biex insaħħu dejjem iżjed is-servizzi illi jingħataw fil-komunità. U f'dan is-sens inħares il-qudiem għal aktar involviment tagħhom fit-teħid ta' deċiżjonijiet, konsultazzjonijiet magħhom, bl-involviment tagħhom u b'servizzi offruti b'kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali. U f'dak l-għandu x'jaqsam mal-anzjani tagħna, dawk illi tant ħadmu biex pajjiżna jinsab fil-pożizzjoni soda illi jinsab fiha llum, li l-kunsillera tagħna se ninsisti magħhom li jaħdmu bla nifs biex jiżguraw li nagħmlu aktar faċli li l-anzjani tagħna jgawdu minn ħajja attiva fil-komunitajiet tagħna. Irridu wkoll niżguraw is-sigurtà fil-lokalitajiet tagħna. Fl-aħħar snin rajna titjib sinifikanti bl-introduzzjoni tal-community policing u fis-snin li ġej inħares il-qudiem illi nkomplu nibnu fuq dan kif ukoll fuq il-ħidma biex nirrinnovaw l-assess tal-Pulizija u jkollna wkoll community support officers. Bekk ikollna komunitajiet aktar siguri u pulizija li tkun dejjem eqreb il-ħtiġijiet tan-nies. U biex nikkonkludi, ma nistax ma nsemmix il-kultura. Għaliex nemnu li għandna bżonn niċċelebraw l-identità tagħna. L-identità Maltija. U fl-aħħar snin għaliex nemnu f'da żewġ prinċipji investejna biex insalvaw qatt ta' soċjetajiet kulturali. Investiment qawwi hemmhekk imma kien l-aqwa investiment illi stajna nagħmlu fil-kultura u fil-preservazzjoni tal-identità ta' dak li tagħmilna Maltin u fit-tisħiħ tal-festa Maltija. Għamilna dan għaliex nemnu li l-kultura tagħna u l-identità tagħna jiddistingwuna bħala Maltin u Għawċin. Ix-xewqa tiegħi illi fis-snin li ġejjin ikomplu nsaħħu programm kulturali li jaqqat lill-komunità li nappoġġjaw għaqdiet lokali u nsaħħu ir-restawr fuq il-monumenti u s-siti storiċi. Konfidenti, ħafna konfidenti, illi dan kollu se nwettquh. Dan il-partit jibqa' is-soluzzjoni biex il-Maltin u l-Għawċin ikollhom is-saħħa fil-lokalitajiet tagħhom. Se naslu għax nemnu u għandna fiduċja sħiħa f'pajjiżna. Se naslu għax il-politika tagħna ibbażata fuq l-imħabba għal pajjiżna u fuq l-imħabba għal poplu tiegħu. Se naslu għaliex iffukati fuq li nibqgħu nagħmlu l-ġid għal komunitajiet Għawċin u Maltin. Is-saħħa lir-residenti, is-saħħa lill-Għawċin, is-saħħa lill-Maltin.